Għawek ħewl. Taħt is-siġar ħi. Ma nuħux xara pjaċir jien. Għaliex? Għax nidbirku. Isminti metlix li bid-dieta l-bira. Ekku, sera tajba ta' Aqta fej se nieħdok. Fej? Imxi. Ant Matteus Grasso. Let's get physical. Aħna spiċċajna fil-ġim ta' Matteus Grasso. Kif intom? Ottajt. Alright. Dejjem bid-daħqa biex jospitana Matteus. Ġabitni għaw. Dejna. Il-bira ħattila li kont bid-dita, Sewa. għal-fissa ħanaħdok għant Matteus. Naqsek, biex Għalli nagħmlu naraw exercise. il-before and after. Isma, nixti nsaqsik għax anka jien da bid-dieta, ma ħafna dieti differenti. Dieti ta' minn ħajibdi għal ewwel darba u forsi rrid jonqos fil-pis. U dieta biex iżomm Ekku. ma ħallu fidejk biex. Era, bażikament illum qegħdin hawnhekk fejn qed naraw naqra exercises bażiċi li wieħed għandu jagħmel meta jibda. Iġifir beginners class. Beginners, tajjeb. Issa, fir-realtà anke minnu advanced, jiġifieri anke xi tim tal-futbol, ikollu coach kif qed naraw lil Kerstin hawnhekk, illi waqt it-training ikun qed jgħidilhom x'ħajamlu x'ma jagħmlux. Akseb wara aħna meta nkunu qed nibdew. Kemm hu tajjeb li jkun hemm persuna jew persuni illi juruna mhux biss x'għandna nagħmlu, imma kif nagħmluhom ħalli anka apparti li nġibu riżultat aktar malajr, nevitaw kemm jista' jkun luġieħ l-emmulaw l-injuries. Allura pereżempju hawnhekk bdejna sempliċi warming up. Da warming up jetta. Warming up, bdejna ċalqu naqra l-ġogi, tajjeb flimkien, ħalli dak jippreparana għas-session għall-exercise li kunu ħanamlu. U għax huwa kif qed ngħidu training għal min bħalna għandu l-ħajja tiegħu regolari, jiġifieri mhux il-professjoni tagħna tkun li nagħmlu l-exercise, isibu li nofsija sura ta' nies 3 darbit fil-ġimgħa tkun diġà tajjeb ħafna biex dak li jkun mhux biss ikun beda ma kif qed inti Steff anke min irid iżomm matul ta' żmien. Nofsija kollox 3 darbit fil-ġimgħa. U apparti hekk, skużani. Ma importanti. Apparti d-dieta ma tiqafx fil-ġim biss, u mbagħad tigwidawhom biex ikomplu Jien għadda. ħobb ngħid lil kulħadd aħna nippruvaw li dik in-nofsija ninfluwenzawkom għat 23 Tiġi lifestyle, tal-ġurnata. Issa, s-soltu għawnek ikun għaw il-mużika, ovvjament. Għabba l-intervista, imma kemm importanti li kollok mużika adattata biex inti timmotiva ruħek matul klas. Kruċjali dul simax iqablu daqsxejn il-mużika anka mal-kafeina. Aha. Bil-koll nafu l-kafeina tqajmek. So. Il-mużika jista' jkollu l-istess effett. So. Hawnhekk pereżempju aħna noqogħdu attenti wkoll għad-dwal li jkun hawn importanti jkunu dwal qawwijin biex dak li jkun mhux marġo post isu ħajorqod, Ekku. imma post li jimlik bl-enerġija. Il-temperatura wkoll tal-kamra trid tkun adekwata li ma tkunx sħana ħafna. L-arja, ma tispiċċa eżatt. qabel tidħol taqta' qalbek. Mhux le? hekk, l-arja kondizjonata mbagħad importanti anke jkun hawn ventilazzjoni, Aha. jkun hawn anke extraction tal-arja anke minħabba riħat ara, eċetera, wara xi session. Fannijiet, kollox jgħin, l-ambjent huwa importanti. U għed naraw. Beginner, kif għandu jipprepara ruħu jew x'għandu jagħmel qabel jiġi għall-lower class? Prosit, l-ewwel net dejjem ikollu xi tip ta' dialogu mal-coach, ġifieri aħna ħobbu nagħmlu consultation jew mqar telefonata biex isir jaf dak li jkun x'għandu bżonn jixtieq, eċetera. Fin il-lifestyle tiegħu at the end of the day. Ekku, ukoll. dik hija kruċjali Jekk ġej wkoll. wara xi ġurnata xogħol jagħmel eżerċizzju. Eżatt, u x'jixtieq fejn jixtieq jasal. Eżatt. Forsi llum il-ġurnata x'inhu jdejqu, għax mhux kulħadd jotta l-istess ħaġa. Jien ħobb ngħid lil kulħadd. Inti timmaġinak tagħmel dak li qed nagħmlu hawnhekk pereżempju minn tal-inqas 3 darbit fil-ġimgħa, għax jekk le, jien stess pereżempju ngħidilhom għax ma tagħmlux xi ħaġa ġo xi pool, jew għax ma ssibux xi sport ieħor. Għax importanti dak li tagħmel tieħu gost tagħmlu. Inkella maħna ħanaslu mkien. Issa naraw il-coach hawnhekk iddur magħhom. Ekku. Kemm importanti li l-eżerċizzju jsir tajjeb, mhux kemm taqbad u tagħmel l-eżerċizzju. Kruċjali, fis-sens li apparti li inti trid tiġib iktar riżultat milli qed tagħmel, importanti wkoll tevita l-uġieħ u l-injuries. Mela pereżempju f'dan l-eżerċizzju hawnhekk konna qed inħadmu ħafna żaq. Issa jekk ma jsirx tajjeb, naturalment nispiċċaw nħadmu x'imkien ieħor flok iż-żaq. Kif qed naraw m'hemmx għalfejn illi nagħmlu użu ta' affarijiet komplikati. Kultant anke sempliċiment ġisimna stess. U spazju kemm noqogħdu aħna jkun biżżejjed. Ġifieri dik hija. Fil-fatt anke l-eżerċizzju jekk tara sew Stef, l-eżerċizzju mhux kulħadd qed jagħmilhom l-istess. Eżatt. Min għalissa mhuwiex ma jħossux li huwa Konfidenti, flexible jew eżatt. konfidenti jitla' fuq ballun għax qed naraw il-ballun, jista' jagħmilha mingħajr ballun. Ġifieri kulħadd at his own pace. Preċiż, fil-fatt, semmejna l-eżempju tal-footballers qabel, anke l-militar,
ma jagħmlux exercises differenti ħafna milli nagħmlu hawnhekk. Xi tkun id-differenza? L-intensità. Mela l-mod tal-kelma pereżempju huma jqandlu xi pis ta' xi 10 kilos kulit minflok ta' 2 kilos, ħanivvinta hekk. Ġifieri l-istess eżerċizzji diment li ma jkollniex injuries ikunu tajbin għal kulħadd. Però l-intensità mbagħad it-toqgħol varja. Hemmhekk inti semmejt tal-armata, daw ikunu trejnjati u inti semmejt ħaġa ta' weight. Kemm importanti li inti tkun taf x'għandek bżonn l-iktar hekk kardio pereżempju fejn taħraq ħafna fett, u mbagħad fejn tasal fil-pass li jmiss fejn tibda tagħmel ftit body weight, spjegana. Prosit, jiddependi ħafna stef minn fejn qiegħda llum u fejn tixtieq li tasal. Jiġifieri jekk persuna pereżempju għal mod tal-kelma għandha l-ambizzjoni bħal ħafna minnha illi tkun għal-mod tal-kelma 15 kilo eħfef milli hija llum. Mela hemmhekk ikun kruċjali li jkun hemm taħlita ta' tip ta' eżerċizzi, hemm dak li se jaħdlu inti l-kardjo tajjeb ħafna, iħaddem ħafna l-qalb, mela ħajnaqsilna anke riskju ta' diabete, pressjoni, kolesterol, mar tal-qalb, barra minn fuqna anke l-kanċer, tajjeb innaqsu dak ir-riskju. U dak ukoll ħajjina biex naħarqu l-kaloriji. Issa, apparti minn hekk importanti ħafna l-weights. Il-weights fiex ħajjinuna? Il-weights jistgħu jkunu anke body weight, kif rajna hawnhekk qed nerfgħu ġisimna biss. Però xorta jitqis bħala pis. U dak it-tip ta' eżerċizzju ħajjejnek biex anka inti flok ma titpaħpaħ inti u qed tonqos, tibqa' maquda sabu wkoll illi jolli l-metabolizmu. Allura jgħinna ikompli jgħinna jaħraq ix-xaħam li għandna. Jiġifieri inti dejjem tissuġġerixxi t-tnejn ikkombinati. Tipikament diment persuna. Skont mbagħad kemm terfa' weights ovvjament. Dik waħda u skont xi jrid il-persuna. Jekk minn naħa l-oħra persuna tixtieq illi ssir footballer, per eżempju, jista' jgħin dat tip ta' training, però l-iktar importanti il titħareġ fil-futbol. Ovvja. L-istess ħaġa. Aħna qed nitkellmu għal min qed jismana in-nies li jew jħobbu l-eżerċizzju jew inkella jixtiequ jagħmlu bidla f'ħajjithom. Fil-fatt fil-maġġoranza li jkollna hawnhekk dul sima jkunu nies li jixtiequ jużaw l-eżerċizzju biex jaslu għall-ambizzjonijiet tagħhom. Ma jkunux dilettanti daqshekk tal-eżerċizzju, imma jafu. Forsi bħafna anka żbalji u esperjenzi li għamlu fil-passat. Illi m'hemmx dik il-quick fix, m'hemmx xi pillola maġika li toħod darba fil-ġimgħa u f'daqqa waħda tiġi fix-shape li strateġija li tittamilha biex tasal sem. Hemm il-konsistenza. Innota wkoll li l-instructor qed turihom x'għandhom jagħmlu qabel u mbagħad tarġa' iddur magħhom u kemm idum bej wieħed u ieħor is-session, mhux is-session kompluta n-nofsija, bej exercise u ieħor. Prosit, normalment tkun bejn nofs minuta u massimu ta' minuta li nkunu qed nagħmlu 30 għal 60 sekonda ġifieri. 30 għal 60 sekonda u fil-fatt illum anke ovvjament minħabba s-sound mhux qed nużaw il-microphone li s-soltu nużaw. Normalment ikollna anke dawn l-speakers biex anke l-instructions tal-coach, tat-trainer jinstema' minn kullum kien. Kemm importanti mhux biss il-mużika imma anke li tisma' xi ħadd ċar kristall qed jispjegalek x'għad tagħmel u jimmotivak. U jkolli ninżalek il-kappell għaliex il-ġim huwa anke COVID friendly għal kull min irid jiġi f'dawn il-żminijiet. Importanti li tkun taf li saħħtek hija salvagwardjata. Ringrazzjaw fil-fatt li għamilna li nqaqsamna l-post f'14 il-kaxxa, bħalissa l-post huwa rakkomandat li ma jkollux iktar minn 15 persuna, allura massimu ta' 14 il-membru u coach. Dak li jkun ġi l-ewwel darba u mhux qed iħossu komdu, x'għandu jagħmel? Komdu fis-sens per jistordi. Mhux qed jistordi x'għandu jagħmel. Mela, l-ewwel qabel kollox hemm differenza bejn tuħ ta' laħam u uġieħ. Jekk dak li jkun qed iħoss uġieħ, importanti li jaqaf mill-ewwel jagħmel sinjal lil coach li x'imkien qed juġaw. Il-tuħ ta' laħam, speċjalment li jiġi wara l-ewwel session, dak li qisod benġil tħossu, dak huwa ċertifikat li inti ċaqlaq. Allura wieħed joqgħod attent x'qed iħoss. F'każ ta' sturdament, f'każ ta' sintomi oħrajn, importanti dak li jkun jaqaf mill-ewwel u jagħmel sinjal għax bl-Ingliż jgħidu no pain no gain, però dak huwa żball kbir. Għax fil-verità. Hyperventilated ukoll. U xejn, speċjalment fil-bidu, in-nifs ma jkunx imdorri daqshekk jipprova jlaħħaq. Tajt xokk allura ikun importanti. Biex nagħlqu l-importanzi tal-ilma jiena rajt break żgħir. Ikun hemm breaks in between. Importanti ħafna illi kull ftit minuti jkun hemm ta' water break ħafif. Dak għajjejna li apparti nerġgħu nikkalmaw ftit, nerġgħu nixorbu l-ilma li nkun qegħdin nitilfu anka bl-araq, tgħid li l-araq f'post bl-araq kondizjonata xorta. Ġifieri l-araq anzi importanti li aħna joħroġ anka waqt is-session. Aħna ħaniqfuha. Ħateġgħu tisparixxu? Nisparixxu. Fejta, għax rana. Rajna rajtkom ġejjin. Dal-programm.
Proset tal-programm. Proset li l-kom, Marru? La, la. 1, 2, 3,